The Local Traveller together with Visit Malta. Enemed. Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects. Ministry for Inclusion and Voluntary Sector. Transport Malta. Visit Gozo. Għawek għedin viċin il-pont tal-Irqiqa. Din l-iktar pont ta' tista' tgħid Irqiqa ta' kemm isimha magħha pont tal-Irqiqa. Ħan nitlożat magħha, noqgħdu attenti sintendi, ordu marru f'lejla ewwel ħaġra hemmhekk qed tidher hemmhekk tara. Dik hemmhekk tara. Hija satellita weħida Weħeda, eżatt. Mela din hija l-ħaġra ta' taħt it-torri. Din l-ewwel waħda li ħanaraw, l-iżgħar waħda li fiha l-pjanti f'dil-viċinanza ta' Kamuna. Fiha l-veġitazzjoni fuq. Issa, interessanti, il-pjanti qegħdin fuq il-ġebla ta' fuq il-ħaġra, ġifieri. Qed narhom minn hawn. Hemm xi speċi ta' limonju, sea lavender, x'aktarx wieħed minn dawk li huma endemiċi. U fija wkoll s'issa skoprejna tip ta' kamla fuqha u tip ta' bambuxu. Sewwa, il-kamla għadna ma identifikarniex to a species level. Ġifieri, imma kull darba li żornija dawk l-unika speċi terrestri nisibna. L-istess pjanta li rajna l-ewwel ħassiba dominanti hawn ukoll ix-xebb, ġifieri. Kemm bellezza, sabiħ immens. Ħanna viċinaw l-ar tabla saqaf li huwa dak jifforma parti minn wiet Skalanova, minn widin ta' Kamuna. Issa wiet Skalanova kien ħafna kbar għax probabbli dal-gżejjer kollha anke għandek il-bejta tal-Fenek, il-ħaġġa kbira, ħaġġa żgħira kienu parti minn dal-wiet. Però matul iż-żmien sintendi ġie imkisser u li fadal tal-wiet Skalanova li l-kumplament mill-ar saqaf il-fuq. Eżatt. Biex niftehmu, jew ġer formaw billi il-wied dejjem għaddejjin il-maħelu jiekol minn hemmhekk u l-baħar dejjem ħabbat minn barra. U ħoloq ixqu. U bekk ġew iżolati dawn il-gżejjer. Ħoloq katina ta' gżejjer. Katina ta' gżejjer, ħaġra kbira, ħaġra żgħira, kemm net. Ġifieri dak kienu kollha parti minn Kamuna. Issa ġara, il-fawna li kien hemm fuqhom ġiet maħbuda, ġiet iżolata. U ovvja l-kondizzjonijiet inbidlu fuqha minn saret ħarxa iktar u hekk. Allora dawn l-ispeċi li ssibhom kullum kien kellhom jattrattaw għal din il-bidla. Xi ġmiel. Vera. Sofja qatt mersaqt lejha. Mela, di ras il-Fenek, Daħla bejta til-Fenek. Eżatt, di hija waħda minn dawk il-gżejjer, peniżola, li turi kif xi darba kienu gżejjer l-oħra maqdin bħala wiet ma' Kamuna. Din l-unika waħda li ma qatax għalhekk hija peniżola, imma għandha l-istess samla ta' gżejjer satelliti oħra li ħajġu warajja issa. Sewa, ġifieri xi darba jekk ma nkomplux imbabsu aħna bil-mollijiet u hekk, xi darba tinqata' u tiġi gżira satellita bħal bqiegħa tal-oħrajn. Li jmissija il-ħaġġa l-kbira, il-ħaġġa kbira ta' Bejl Kmiemen. Meta konna żgħar tajni isem kemm nettina. U mbagħad l-oħra semminja Roxette, ma konna żgħar ma konniex nafu l-ismiet propja. Ta' tfalli kollna. U issa x'jisimha? Il-ħaġġa ta' Bejl Kmiemen. Nisbaħ fil-verità. U għandi sem ieħor, però għandi sem ieħor il-ġebla mtaqba. Għax għandha biċċa, nista' naraw minn dal-angolu
għandha tieqa kbira. Għawek li għaw interessanti, għaw biodiversità pjuttost unika. L-annimalità bħal imbidlu kemm xejn differenti mill-bqija ta' Kamuna u gżejjer oħra. Per eżempju, l-Gremxula ta' għawek għandha spots fuq dara, id-babar, jisa Dalmatian. Sawa, mans immens ma jibżawx, letteralment, ġifieri jimxu viċin tiegħek, dembhom ma jinqatax, ġifieri publikajnihom dawn l-istudji li dembhom ma jintużax bħal oħrajn, ma jitilquħx bil-biża'. U anka l-ammont kbir ta' kamla il-bebbux ta' għek li huwa bħal ta' Kamuna, pero kiber iktar, ġifieri. U kull gżira, ġifieri bejk gżira oħra kemm 20 metru għawek, per eżempju daw ta' għek huma iktar veġetarjani. Allura żaqhom kiber, dak li ngħidulu phenotypic plasticity biex jaħarqu da. Il-gżira ma' ġemba l-oħra u miktar karnivori jixxemxu jinżlu ħdej il-baħar jaqbdu il-gambli tax-xatt, dak li ngħidulhom sea slaters, il-ligja itallika. Ġifieri bej 20 metru waħda evolvew veġetarjani kważi. U l-oħra saru sajjieda. Għara x'meravilja u xi preġju daw il-gżejjer. Ma anka pjanti varjaw hawnhekk. Infatti, per eżempju, l-leblib tal-irdum, fuq Kamuna ma sibx dinna, issa kemm hawn bot 3-4 metru. Mbagħad hawnhekk sibt popolazzjoni ġmiel anke fuq Kamunet. Ġifieri l-leblib tal-irdum li jista' kapaċi jikber fuq Kamuna ma jistax jikber, forsi minħabba l-fnik. Ma hawnhekk peress m'hawnx fnik, mimli l-leblib tal-irdum. L-izolazzjoni tagħmel differenza kbira. Mela hawnhekk għar, ngħidulu għar ir-ramel. Għar żgħir ħafna u faċli ma tindunax bih. U kemm il-darba żorni ndunajna li tip ta' amfipodi li ssibhom f'ċertu bajiet u hekk ma nassoċjawhomx mal-għerien, hawnhekk imkien ma sibnihom f'Kamuna. F'dalar partikolari hemm popolazzjoni żgħira u anke jgħixu fid-dlam. U daw ta' min intuhom attenzjoni għax pereżempju bħal qar ħamim konna sibna speċi ġdida għal Malta. U daw il-popolazzjoni żgħar jindikaw relika ta' popolazzjoni antiki, ġifieri, u anke huma bioindicators ħafna drabi kemm huwa ħelt il-baħar. Hawnhekk bej il-ħaġġa żgħira ta' Berkmin u Kamuna taw l-iskolli tal-fnik. L-iskolli tal-fnik m'hemmx pjanti fuqhom u di mbagħad di għandna l-ħaġġa żgħira. Manet għandna l-kbira li hija fermi kbar. Wara Kamunet, l-ewwel Kamunet il-kbira, mbagħad il-ħaġġa l-kbira, mbagħad il-ħaġġa żgħira. Żgħira imma sinjura fil-biodiversità, żgħira immens. U kollox jiġifieri ara kemm prezzjuża kollox għandek tużżana hekk, tlieta hekk, tużżana hekk, anke Gremxul qatt ma rajna iktar, il-massimu f'sajf kien xi 15-il waħda. Immaġina letteralment għandek akwarjum kbir. Mill-ħaġra żgħira qtajnija li nowmu sa Kamunet ħammorru nosservaw id-differenzi fil-biodiversità li hemm fuq dawn il-gżejjer. Kamunet hija pjuttost ġganta komparata ma' gżejjer l-oħra sewwa. Dil-biċċa din mhix gżira li di hija l-peniżola ta' Kamunet. Ġifieri parti minn Kamunet. Kamunet sinjura fil-biodiversità, konna ddokumentajna l-fuq minn 80 speċi ta' pjanta. Fl-opinjoni tiegħi għandha l-isbaħ Gremxula, ġifieri Gremxula ta' di, kważi qas nossoċjaħħa mal-Gremxul tal-bqija tal-arċipelagu. U għandha karattru ħelu, di Gremxula hija wkoll esposta ħafna għan-nies. Hemmhekk hemm bajja fejn imur ħafna turisti u ma' 6 ta' filgħodu Gremxula tkun qed tistenna l-ġelati. Hawnhekk ibejjed il-Merill, ibejjed il-ħamim salvaġġ, ġifieri tal-bejt u anke l-bildla magħrufa li tbejjed ukoll fuq Kamunet. U milu xid-dokumentajna wkoll il-ċukar, speċi ta' asfur introdott li ebejjet ukoll fuq dil-gżira. Sibna
Speċi ġdida mhux jien insomma. Arnold. Pokemonet li qatt ma ra bħala qabel u għandna bżonn analizzaw. Eżatt. The Local Traveller together with Visit Malta. NMED. Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects. Ministry for Inclusion and Voluntary Sector. Transport Malta. Visit Gozo. We would also like to thank the Ministry for Gozo and Planning. Kif żviluppa dan il-post? Rridu nagħmluha Arkitettura. mod sempliċi, bil-piġa. U kien hemm il-parteċipazzjoni ta' tfal din is-sena wkoll hux. Ukoll daħħalna fjorata ta' tfal ukoll. L-ewwel bdejna nagħmlu l-courses kif jagħmlu fjuri u l-infjorati kif issir.